Gvern ġdid kif wiegħed matul il-kampanja elettorali se jkun qed ibiddel il-kultura li biha jaħdem u din minn waħda burokratika għal waħda ta' implementazzjoni. U għalhekk li bħala Prim Ministru Joseph Muscat se jkun għajneħ fuq il-ħidma tal-Ministri sabiex jara li x-xogħol qed isir u dan ġabeda sa minn l-ewwel jum tal-Gvern ġdid. Wieħed ma jistax jagħti xokkijiet, ma jrid jagħti sinjali sodi, sinjali li hemm bidla, imma li hemm ukoll perjodu ta' transizzjoni. Sinjali li juru li aħna lesti, li naħdmu ma' min irid jaħdem magħna, ma' min għandu commitment onest. Meta kienet jiġi intervistat fil-programm Disset mill-ġurnalist Reno Buġejja fuq ix-xandir tal-Istat, il-Prim Ministru Joseph Muscat semma kif huwa bat lill-Ministri biex iduru l-postijiet li jaqgħu fir-responsabilità tad-dikasteru tagħhom sabiex jaraw u jisimgħu. Pereżempju lil Dr. Farrugia, lil Dr. Godfrey Farrugia, kif tajtu l-ħatra ta' Ministru tas-Saħħa, qedlu Godfrey jien minn għandek irrid illi tmur għada stess Mater Dei issib kamra u tagħmilha l-uffiċċju tiegħek hemmhekk. Qedlu tingħalaqlix il-Ministeru l-Belt. Ministeru mur kemm trid, ma jien kuljum irridek tmur Mater Dei. Irridek tmur ħdejn in-nies li hemm fil-kuruduri, irridek tmur ħdejn in-nies li hemm fl-emerġenza. Aħna għandna pjan għal dawn l-oqsma imma ma nistgħux insolvuhom ġimgħa. Ma nistgħux insolvuhom laqqas f'xahar, trid ċertu ħin. U n-nies ħajbqgħu xorta fil-kuruduri f'dawn ix-xhur. U ma nistgħux nuru jew dawn in-nies jaħsbu li nsejnihom. Dwar id-daqs tal-kabinett, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal illi l-poplu se jkun qed jieħu lura value for money. Qal ukoll illi minħabba li kien hemm kabinett żgħir Malta ma kienx qed tkun rappreżentata politikament f'laqgħat importanti tal-Unjoni Ewropea f'setturi partikolari. Tul il-programm il-Prim Ministru ta' spjegazzjoni dwar it-talba li saret tar-riżenja tas-segretarji permanenti li hija prassi normali ma' kull bidla ta' gvern u f'kull demokrazija. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern irid jiggarantixxi t-trasparenza dwar kif jintużaw flus il-poplu u saħaq illi kulħadd irid iġor ir-responsabilità tiegħu. Tkellem dwar ir-rwol tal-Oppożizzjoni u qal illi issa trid tkun l-Oppożizzjoni li tagħżel jekk timxix id fit mal-Gvern jew le. Qal illi minkejja l-maġġoranza kbira illi għandu l-Gvern fil-Parlament xorta se jagħti responsabbiltajiet lil dawk il-membri tal-Oppożizzjoni illi lesti jaħdmu mal-Gvern. Kien hawn illi ħabbar meta se jkun qed jiftaħ il-Parlament. Intenzjoni tagħna li formalment l-swearing in jsir is-Sibt 6 ta' April. Nhar 6 ta' April jiġi s-Sibt ta' wara l-Easter. Mbagħad it-tnejn nippreżentaw il-budget mal-ewwel. Xewqa tiegħi li sal-4 ta' wara jew massimu sal-ħamis jittieħed il-vot dwar il-budget. Filwaqt li ma ntrabax fuq min mistenni jkun l-Speaker tal-Kamra, il-Prim Ministru qal li se jkollu Speaker minn barra l-Kamra tar-Rappreżentanti u li d-deputat Speaker se jkun minn fost il-membri tal-Oppożizzjoni. Joseph Muscat semma illi diġà tkellem għal ex-deputat nazzjonalista Franco De Bono dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u dan wiegħed illi se jkun qed jgħin lill-Gvern fil-ħidma tiegħu.